ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħimilna u dik tfarfar la mara, tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u bagednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi. U daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Nsellim lek sur Grammastru. Dan sew. Aqqas biss jitkellem. Bħali, dejjem intaqtaq. Ma ħanqod naqralu ftit. Odissew u żiemel tal-injam, jogħġbok? Ħafna żmien ilu fil-Greċja kien hemm reġina sabiħa jisimha Helena. Kienet tgħix palazz kbir ħafna mimli sefturi iduru biha. Ir-re kien iħobba ħafna. Kellha biex tkun kuntenta u sodisfatta. Imma ma kienitx. Iġġennet wara Parida, prinċep żbejjaħ mill-belt ta' Trojja, u ħarbet miegħu. Ir-re bagħat armata sħiħa biex iġib il-Helena lura. Is-suldati taħt it-tmexxija tal-qalbini Odissew attakkaw lill-belt ta' Trojja. Iżda tħabtu kemm tħabtu ma setgħu jaħtfuha b'xejn. Tismit? Wara 9 snin sħaħ ta' ġried, is-suldati jridu jmorru lura d-dar. Iżda Odissew xtaq jagħmel l-aħħar attentat biex jidħol u jaħtaf il-belt u kellu pjan. Sejjaħ laqa għall-ġenerali kollha. Ma naraw xi ġej. Kalm fetaħ parċmina u medda qudiemhom. Żiemel tal-injam fuq ir-roti? Għajja ġeneral anzjan, mela tlift moħħok b'dak kif sa nirbħu lit-Trojjani. Jekk tħares sew, wieġeb Odissew, tintebaħ li huwa żiemel ġgantesk u minn ġewwa vojt ġo fih joqogħdu 50 soldat. Odissew kompla minn taħt l-sin. Jien se nistaħba fiż-żiemel u miegħi se nieħu l-aqwa soldati tiegħi. Imbagħad, meta lit-Trojjani telibhom il-kurżità u jġorru liż-żiemel fil-belt, inkunu nistgħu niksbu lil Helena. Riskju kbir, qallu l-ġeneral. Imma kollha kienu jafu lil Odissew la jiġi ħsieb ikun irid iwettqu sew jagħmel. Insomma, dejjem nistgħu nippruvaw, iżid jgħid il-ġeneral, ejjew nibnuh wara dik l-għolja ħalli t-Trojjani ma jarawniex. Wara ġimgħa xogħol, iż-żiemel kien lest. Meta dalam, Odissew għażel 50 raġel u l-koll nħbew fiż-żiemel. Sħabhom imbuttaw iż-żiemel fuq ir-roti tiegħu sal-bibien ta' Trojja. Matul il-lejl kollu, ħadd minn dawk li kienu fiż-żiemel mażżarda jitniffes ma jmurx jagħmel xi ħoss. Fl-aħħar isserdu id-den. Kien sebaħ. Minn fejn kien Odissew beda jisma' li t-Trojjani jitkellmu. Il-Griegi telqu, qataw qalbhom li jiksbu lir-reġina Helena u marru lura d-dar qal Trojjan. Imbagħad xi ħadd ieħor qal imma ħallew żiemel tal-injam daqsiex warahom. Isa, ew indaħluh fil-belt, xi ħadd nistema' jgħajjad, imbagħad inkunu nistgħu nifluh aħjar. Le! Wersaq ieħor, dan żgur xi biċċa qerqa tagħhom, itfgħuh mill-irduma l-isfel. Hix waħda dik. Odissew u sħabhom żammew in-nifs biex iżommu kalmi kemm jistgħu. Ħassew li ż-żiemel tal-injam jitħarrek u jibda jimxi. Ħajkolli nieqaf naqralek għax għaddejja il-Madama Sur Kavallier.